X'idwajjaqlu. Tgħidlix ħadd ġed ninsin il-belt, m'għandix ftit. Ja xi tidin nagħmel ninseb tal-linja. Provajt immur bil-kirkarana nsib xi ħaġa ma ġobni xejn. U suppost illum kellhom iġibu l-istokk il-ġdid. Ġifieri Alla jbierek bil-kirkara ma jġibu stok ġdid mill-belt, jġibu stok il-ġdid biss. Min hemm irid imur tgħid xi oħra toqgħodx tgerger ejjilni ma nislek il-belt u wara kollox mhux tortija l-karozzant il-mekkanik. Imma dik mhux oħra. Għadna ma nafux kemm ġejja l-ispiża ta' karozza. Hemm bżonn kull okkażjoni li konna tixtri libsa ġdida bil-fors hemm bżonn nixtri. Hemm bżonn għax laħal libsa li xtrajt il-bista t-tiċ tal-inzi u ħajkun hemm l-istess nies u ma rridhomx jarawni bl-istess libsa u kif inkun hemm irid żarbun ukoll x'qed iweġġani li għandi. U ħammorru għax qed nippanikja sa ma jmux isir il-ħinu jgħalqu. Dak panik jien. Ħadda ġew it-telefon il-logħba oħra dakinhar tat-tiex. Dak il-panik. Għalhekk dal-aġib kollu, għassa titlef il-logħba. Inti għandek id-dwejjaq tiegħek. Qatt m'għandek x'tilbes. Jien id-dwejjaq tiegħi. Il-telefon il-logħb. Daqqa ma modija nitlef logħba, daqqa tiex nitlef. Dak id-dwejjaq tiegħi fil-ħajja. Dik dwejjaq. Dwejjaq. Kollox qiegħed idejjaqhom. Il-ħajja dwejjaq għalihom. Dwejjaq. Dwejjaq għax m'għandhomx jilbsu. Dwejjaq għaliex il-bard. Dwejjaq għaliex ix-xitwa. Dwejjaq għaliex is-sarbun iweġġagħhom. Dwejjaq għaliex il-ġlek idejhu. Kieku tafu ħbib tiegħi. Kieku tafu. Kieku tafu. Taf li ma kull nifs li tieħu hemm xi ħadd li ma jistax taf li kull darba li tikol hemm xi ħadd li qiegħed imut bil-ġuħ kieku taf ma toqgħodx bil-qeda u ma tagħmel xejn. Kieku taf, kieku tal-inqas tipprova tgħinni. Kieku taf, kieku ma tibqax tinganna. Kieku taf, kieku tieqaf tikkundanna. Taf li meta tarmi ħwejġek għaliex tħoss li ma jiġux hemm xi ħadd qed iħoss il-bart. Taf li meta tajjat għaliex iddejjaqt xi ħadd itjaq l-aswat u ma jgħid xejn. Kieku taf ma toqgħodx bil-qeda u ma tagħmel xejn. Kieku taf, kieku tal-inqas tipprova tgħinni. Kieku taf, kieku ma tibqax tinganna. Kieku taf, kieku tieqaf tikkundanna. L-attakk imdemmi tal-erba' filgħodu. Jew l-ħajja ta' 8 ġurnalisti. Din il-kanzunetta hija wkoll kontra l-fundamentalizmu politiku, reliġjuż u favur il-libertajiet kollha, anke tal-espressjoni. Kieku taf ma toqgħodx bil-qeda u ma tagħmel xejn. Kieku taf, kieku tal-inqas tipprova